Lan wara r-riforma fis-settur tal-Y-Plates li daħlet fis-seħħ fid-29 ta' Lulju li għadda tibqa' s-sigurtà. Dan anke fid-dawl tal-fatt li justmat li ta' kuljum isiru iżjed minn 55,000 vjaġġ f'pajjiżna b'dan il-mezz ta' trasport. Fisrilna dan id-Deputy Chief Officer fih dan id-Direttorat ta' Trasport bl-Art fih dan Transport Malta, Mariano Rodriguez, meta mistoqsi dwar din il-bidla li ilha titħejjal dawn l-aħħar sentejn bis-sem ukoll ta' qatt ta' stakeholders. Li jkun hemm iżjed minn 55,000 traġett kuljum. Ridna naraw li l-mobilità li persuna qed tottieni f'dan il-pajjiż tkun waħda iżjed regolata u iżżid il-health and safety għall-pubbliku. Hemmhekk ir-riforma kienet inkludiet li għadha kemm ġiet implementata fid-29 ta' Lulju li għadda li qsamna s-settur f'binarji differenti. Ridna li mhux kulħadd jibqa' ġo borma waħda. Spjega kif din ir-riforma ma tħallix taħt l-istess kappa lis self-employed li għandhom ftit karozzi u l-kumpaniji li għandhom flotot b'mijiet ta' karozzi. Dan fil-waqt li nħarġet threshold ġdida għal vetturi għal okkażjonijiet speċjali. Propju kif spjegalna Rodriguez il-vetturi Y-Plate huma varji, kif jinkludu minn servizz on demand sa dawk ibbukjati minn qabel. Għal kif din ir-riforma waslet biex thresholds differenti kollhom il-bidla skont l-operat tagħhom. Bażikament wara li ddiskutejna ma' stakeholders kollha kemm il-booking platforms kemm operaturi żgħar u kbar, ħriġna b'riforma li tikkumplimenta l-health and safety tan-nies. Hemmhekk urejna u qed nippruvaw nagħmlu sabiex ikollna stabilit health and safety kbir meta jidħol fi triq. Illum il-ġurnata booking platform bil-fors x'in jillogja driver biex jibda joffri servizz irid jillogja through a face recognition. Ħalli inti ma jkollokx drivers li jużaw applications ta' ħaddieħor. Dan ifisser li kull 3 sigħat ix-xufiera jridu joħorġu mill-application u jkollhom face recognition. Dan biex jitnaqqas l-abbuż u l-passiġġier ikollu aktar serħan il-moħħ li s-servizz verament jingħata mix-xufier li suppost ikun ġie għalih. Għal kif permezz ta' dan għamlu software fit-Transport Malta biex ikunu jafu traġitti li saru, li ma xufier saq li ma karozza f'liema ħin ma li ma operatur kienet jaħdem u li ma pjattaforma uża. B'dik is-sistema li aħna implementajna, illum il-ġurnata qed ninfurzaw li driver ma jistax jaħdem iżjed minn 12 siegħa online f'ġurnata f'24 siegħa. X'ħajkollu benefiċċju l-pubbliku hemmhekk li inti jekk tixtieq tmur minn traġett A to B taf li għall-inqas dak id-driver qiegħed mistrieħ u jista' jagħmel dak ix-xogħol li huwa tajjeb għalih. Hemmhekk qed nagħmlu nieħdu ħsieb is-sigurità tan-nies. Sa dan it-tantu temm jgħid kif is-servizz għandu jkun sigur u għandhom jitnaqsu l-abbużi biex in-nies ikunu moħħhom mistrieħa.